Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis rimet nofdi l-Quddiesa b'ringrazzjament lil Madonna ta' Pini. Wissa li spiċċat il-ġimgħa imqazza u l-jum tal-Għid li hu 8 sħaħ, il-qari ser jorjentana għal żmien il-Knisja. Ser idaħħalna fl-atmosfera tal-Ispiritu Santu. Għalkemm għadna l-bogħod mill-Pentekoste, jew nitolbu l-mulej anke f'di l-Quddiesa biex ikomplu jimlina dejjem aktar bl-Ispiritu Qaddis tiegħu. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteri li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħa fina l-ispirtu ta' wlied adottivi tiegħek biex jisseqilna niksbu l-wirt li inti wegħtna. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien malli telquhom mis-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u għarfuhom b'dak kollu li l-qassisin il-kbar u x-xjuħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan, il-koll flimkien ollew leħinhom lejn Alla u qalu: O Sid, int li għamilt is-sema, l-art u l-baħar u kull ma fihom, int li nebbaħt bl-Ispiritu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u f'ommu wed, għaliex ix-xewx u l-ġnus u l-popli inaqdu konfoffa waħda għal xejn. Għamu s-slaten tal-art u l-gbarat, inġemgħu flimkien kontra l-mulej u l-Messija tiegħu. Għaliex ta' bilħaq f'din il-belt, Erodi u Ponzu Pilatu inaqdu flimkien mal-pagani. U n-nies ta' Iżrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu li inti konsagrajt. Biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rieda tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej, ħares lejn it-theddid tagħhom u għamel li l-qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. U mittidek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu, il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll imtlew bl-Ispiritu Santu u bdew ixandru il-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Is-salm. Ħinja daw kollha li jistkennu fik mulej. Għaliex ix-xewx u l-ġnus u l-popli jrednu għal xejn, is-slaten tal-art iqumu u l-kbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankisru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbiet tagħhom. Dak li hu fis-smawiet jidħak bihom. Il-mulej biċċajt jeħodhom, imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu sultan tiegħi fuq Sijon il-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli: Ibni jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus nagħtik wirtek, u truf l-art bi priża tiegħek. Virka tal-ħadid int kissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Ħinja daw kollha li jistkennu fik mulej. Alleluja, alleluja.
Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu il-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lud. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispirtu u Spirtu. La tistaġibx jekk jingħidlek li jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ir-riħ irid fejn jonfoħ. Tisma' ħossu, imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Hekk kif rajna fil-qari kollha li għadna kemm qrajna, il-qari kollu nistgħu ngħidu jitkellem dwar l-Ispirtu Santu. Għandna l-Atti tal-Apostli li jgħidilna kif spiċċaw jitolbu l-koll jimtlew bl-Ispirtu Santu u bdew ixandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ. U fil-qari għandna żewġ dettalji. Ġesu lil Nikodemu jgħidlu li rridu nitwieldu mill-ġdid permezz ta' żewġ affarijiet, l-ilma u l-Ispirtu. Il-magħmudija lkoll nafu x'inhi. Il-magħmudija hi dik li tagħmilna u li talla, li aħna lkoll irċevejna. Però wieħed mill-iżvantaġġi tagħna li aħna nitwieldu meta nkunu żgħar għandha ssir. Il-magħmudija ta' tfal kienet tissir, għandha ssir u tibqa' ssir. Però wieħed mill-isvantaġġi li ġġib magħha li xi kultant nidraw iżejjed fl-affarijiet tar-reliġjon u jsiru aktar kultura. U ninsew l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu trid titolbu biex jiġi fik. Alla, kif rajna anke fuħud mill-Vanġeli ta' matul is-sena Ġesu, qatt ma mpona ruħu fuq ħadd. U l-istess l-Ispirtu tiegħu. L-Ispirtu tiegħu jixtieq li aħna nixxenquh. U jekk nixxenquh huwa jiġi u jagħmar fina fil-mument ġust bħalma ġralhom l-Apostli. Allura importanti aħna f'dan iż-żmien issa ta' wara l-Għid niskopru id-don tal-Ispirtu Santu. Dan l-Ispirtu li hu nistgħu ngħidu l-Ispirtu Santu iż-żmien tal-Knisja li fih qegħdin ngħixu u iż-żmien tal-Ispirtu Santu. U ħafna drabi lil din il-persuna ta' Trinità li qed tmexxina, Kristu ġie u telaq lejn is-sema. U x'intelaq ħalla l-Ispirtu. U dan l-Ispirtu li qed jigwidana lilna b'mod personali lill-Knisja kif ukoll lis-soċjetà saħansitra l dawk li ma jemmnux b'Alla. U dan l-Ispirtu li jgwidana lejn it-tajjeb. U ħafna drabi ninsewh. Ejjew nitolbu l-mulej biex din is-sena aħna li qegħdin miġburin aktar id-dar tagħna ejjew nitolbu ħjienna niskopru dan l-Ispirtu Santu u nħalluh jaħdem fina. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U jew issa risqu t-talbit tagħna, jew nitolbuk Missier ħanina lina l-koll biex l-ewwel qabel kollox kif indikajtilna mill-Vanġelu il-magħmudija li aħna rċevejna inkomplu nixxenqu l-Ispirtu li rċevejna dakinhar. Għalhekk nibdew nitolbuk minn issa Mulej Ġesu kompli jixħed l-Ispirtu tiegħek fina. Ixħed ukoll Missier ħanin dan l-Ispirtu tiegħek f'dawk kollha responsabbli f'pajjiżna fid-dinja minn dan il-virus li għandna madwarna. Anqal u għati l-erf lin-nies ġusti biex isibu soluzzjonijiet biex ma jfittxux il-gwadan personali tagħhom imma l-għajnuna tal-oħrajn. Tolbuk Missier ħanina nkunu nikbru kemm bħala bnedmin u kemm bħala nsara f'din iċ-ċirkustanza. Jaf ukoll mal-morda kollha dawk li jieħdu ħsiebhom u l-familjari tagħhom u dawk kollha li għax qegħdin fid-dar qegħdin ibatu. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej m'ejdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu, għat-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lejna ta' dejjem. Int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja. U bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semawwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-ogħla tas-semawwiet. Infaħruk Missier Qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalliq tiegħu u saltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qagħadx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int li ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek, kemm il-darba mir-rajħ daħal f'patt mal-poplu u bil-profeti rawimhom jistennew is-salvazzjoni. U int Missier Qaddisek ħabbejt id-dinja
li meta waslet il-milja ta' żminijiet bagħtilha l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu u twieled minn Marija Verġni. Għadda ħajtu fostna kif kien bħalna f'kollox barra mid-dnub. Huwa wassal li bxara tajba tas-salvazzjoni l-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ l-imniktin. U biex itemm il-ħsieb ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qaret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li miet u rxoxta minn għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja il-ħidma tiegħu u jagħti il-milja ta' qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-Ispiritu Santu jogħġbu jqaddes dan l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan misteru kbir li juħallilna bħala pat tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier Quddies u li kien ħabbil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbu għall-aħħar. Ħal ħobs, birek, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit, rat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu u fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna u nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tieba tiegħek li dawk kollha li jieħdu sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi, l-Ispiritu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir u l-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'dawk kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Marju, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-sliem ta' Kristu u fil-mejtin kollha li int waħdek taf il-fidi tagħhom. Linna l-kollu liedek missier ħanin, għatina li mal-Verġni mqazza u malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin tiegħek, inkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema. Fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejja kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li jint tfawwar id-dinja f'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija l-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew flimkien anke mid-djar tagħkom ngħidu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ferħin semmu friġ l-altar tiegħek. Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnna se ngħidu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejjandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma għoġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-iwied, f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. U s-sanduru lejn Omna Marija u ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet li talbitna hi minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mill-lija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġiftijek Ġesu.
Quddiesa Marja Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbiret il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbiret il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Spiritu Qaddis li ħlaqna, ejja lil moħda u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla, li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int miet il-leminija, tal-missier minnhom wieħed, fik blerf l-snamonija. Daw li sensi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħdan ġisimna, bil-mart li fih jitrabba. Bot minna zom li l-għadu, bil-nafis li Nexxina jint biex il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet jimħabtek, tana Marija. Ave